Id-deputat Nazzjonalista Robert Arrigo akkuża lid-deputati mill-fazzjoni tal-ex Kap Nazzjonalista Simon Busuttil illi biex ikeċċu lil Adrian Delia minn Kap Nazzjonalista spiċċaw farku Partit. Arrigo għamel din id-dikjarazzjoni fl-ittra li bagħat lil Delia biex jarfu illi kien se jirriżenja minn Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista fid-29 ta' Marzu illi ġej. L-ittra li ġiet ippubblikata fil-ħarġa ta' in-Nazzjon żvelat il-firda kbira bejn iż-żewġ fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista. Arrigo tkellem ukoll dwar il-bsaten fir-roti li sarulu kemm dam fil-kariga minn deputati lil ġimgħa l-oħra għalulu biex jitlaq mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dan f'emails u messaġġi li ġew illikjati fil-medja bl-Ingliż. Qal li minkejja l-ostakli li sab mill-grupp parlamentari jirnexxielu jiġbor biżżejjed tal-operat tal-Partit u s-salarji tal-ħaddiema fl-istamperija. Arrigo qal li s-sitwazzjoni finanzjarja prekarja kienet taħt il-kontroll. Iżda hawn akkuża lid-deputati nazzjonalisti li bl-azzjonijiet tagħhom kissru dan kollu inkluż ir-responsabbilta li jkun hemm biżżejjed dħul biex ikunu sostnuti il-pagi tal-ħaddiema. Issa konvint li se tassumu din ir-responsabbilta u se taraw kif sa mill-ewwel ta' April bil-proposta ta' crowdfunding ta' deputat dawn il-persuni ta' talent se jiġbru €2 miljun fis-sena illi hemm bżonn, kiteb Arrigo. Kien hawn li jakkużhom illi biex ikeċċu lil Delia spiċċaw farku Partit. Ta' Awstju, they destroyed a party, għal Arrigo fl-ittra tar-riżenja tiegħu. U għazit jgħid illi tħassib tiegħu hu illi ħadd minn dawn l-orrief qatt ma ħareġ bi pjan konkret għal Partit Nazzjonalista, anzi stqari li bl-azzjonijiet tagħhom tkisser il-pjan li tħejja fuq medda ta' 10 snin biex tiġi indirizzata il-qagħda finanzjarja imwera li tħalla fiha il-Partit Nazzjonalista. Żied li jħossu urtat ukoll bin-nuqqas tazzjoni ta' Delia u li ittajjeb kollu illi sar ma nbieħx man-nies. Arrigo temm jgħidulhom li se jibqa' deputat u se jerġa' jikkontesta l-elezzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.